imma d-dar li fdaw għajjat u ġindot il-ġuħ u swat. Kompli analizzani, lanqas bis-set tismani. Issa new il-konx għandi birli u l-ammont u għejt li jek minu kwadru għadġisir tont. Ma nafx niltux mitrobbija jew ġenetika ġuffija, ma tantx dar l-ambjent ngħix imbessa kull mument. Lura bqajt anki l-iskola nimxi pasta manna kola, kienu jkerkru fuq l-imġiba u fejn kienu jafu dawn l-oġġiba u rabja dejjem qed tinġema ta' min mhux jagħt jistema. Ta' 16 ġa kelli x-xorti naħli nofs ta' nhar il-qorti. Kompli analizzani, lanqas bis-set tismani. Issa new il-konx għandi birli u l-ammont u għejt li jekk minu kwadru għadx isir tont. Għaluli naturali minu bħali jispiċċa kriminali. Raġun kellhom mhux bil-ftit għax rabbewni fit-taħwit. Issa xbajt nisma' l-paroli jisna qed l-amunoli. Xalan maws minu dan frajt ejni u klablab lix fil-vojt. Kompli analizzani, jekk hija tikkalkulani. Kompli analizzani, forsi sawini tikkalmani. Jew għal-frisk tirranġani. Kompli analizzani, lanqas bis-set tismani. Issa new il-kont x'għandi firmli u l-ammont u għejt li jekk jien minn kwadru għax nista' nsir tont. Issa new il-kont x'għandi firmli u l-ammont ħejt li int ċaru tont jekk għada u x'temmut kwadru. Kwadru, jew